F'Malta hawn 5 ċentri ta' riabilitazzjoni ta' saħħa mentali li joffru servizzi ta' occupational therapy lil persuni li jkunu ġew riferuti għand id-dipartiment minn professjonist privat. One News żar iċ-ċentru ta' riabilitazzjoni ta' saħħa mentali f'Ħallqormi fejn Kathleen Grima, li tieħu ħsieb l-operat ġenerali tas servizzi, spjegat min jista' jibbenefika minn dan is-servizz mingħajr ħlas. Bħala servizz noffru servizz ta' terapija professjonali u jistgħu jibbenefikaw minnu nies li għandhom xi problema ta' saħħa mentali u li forsi jixtiequ li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom u forsi anke jixtiequ jiġu inklużi fis-soċjetà. Apparti jiċ-ċentru f'Ħallqormi dak li jkun jista' jieħu s-servizz ukoll minn Bormla, miż-Żejtun, minn Raħal Ġdid u mill-Furjana. Huma mmexxin minn occupational therapists u f'kull team hemm ukoll care workers. Hemm xi teams li fihom pereżempju bħal trainee psychologist u pereżempju aħna apparti żewġ OTs u żewġ care workers għandna wkoll bħalissa fizjoterapista li qed tagħmel programm ta' 6 xhur. Apparti t-terapija nnifisha l-professjonisti fiċ-ċentri jagħtu gwida wkoll fuq kif il-klijent jista' jtejjeb ħajtu wkoll fuq il-post tax-xogħol u maqrabatu. Abigail Grek li tmexxi ċ-ċentru f'Ħallqormi temmet tisħaq dwar l-aktar punt kruċjali mit-terapija kollha li dak li jkun eventwalment ikun kapaċi ifendi għal rasu. Aħna mbagħad inkunu nistgħu nirreferu f'postijiet differenti biex il-persuna kemm jista' jkun tkun qed tutilizza is-servizzi madwar Malta li kull persuna jista' jaċċessa.